Bokka, ħaddum tipposa. Ejja, ħanibdew. Nilqawkom l-ura maħna għal-podcast bej saqajna, illum għanna guest speċjali kif qed taraw. M'għandux ebda introduzzjoni. L-ebda introduzzjoni, Tonio. Però, Tonio, għal nilqawk maħna. Grazzi ħafna tal-istedina. Aħna ħadna pjaċira xil-Tonio, saqsejn iħna rajku għalinna bum. Iva mill-ewwel. Eżatt. Inna biex nissortjaw għadi, kien hemm naqra events, kulħadd kien busy u kellu xi ħaġa, però fl-aħħar dan huwa episode 15 l-aħħar wieħed u għedna nispiċċaw Tonio. Bil-big. Nispiċċaw bil-kbir. Mhux l-aħħar għax ngħidu l-aħħar. Mhux l-aħħar podcast, l-aħħar podcast tas-sajfa. X'issa kif smajtuna qabel ħanifqu naqra għal-xhur tas-sajf, ħangawdu naqra s-sajf. U nibdew hopefully end of September. Mhux hekk xi ħaġa kif nibdew. X'in jerġa' jbatt naqra sħana. Nibdew bil-proġetti li għandna f'moħħna jiena u dan-ġinu dar-raġel. Nerġa' nibdew. Imma llum tal-aħħar ħatalawna tal-aħħar, mhux ħatalawna tal-aħħar. ħajjaqgħu jarawna. Ħajjaqgħu tarawna Facebook, naqris, nagħmlu ħna s-social imġiena u hekk. U hija nżommuhom naqra. Mill-baħar. Minn fuq il-beach. Minn fuq il-beach tagħmluhom. Idealment ma nirremettux ħafna tajjeb, xena l-baħar ma tantx ġobni. Mhux fuq il-baħar. Tajjeb. Isma' jien happy li għandna l-Tonio magħna llum. Għax huwa kona fuq il-mowt fuq mowt. Mela, jiena dejjem insaqsi lin-nies, m'eżempju minu Tonio, però lilek naħseb ma tantx għandna bżonn ta' introduzzjoni. Nafuk jisna bħala dak ir-reviewer, naħseb l-aqwa reviewer li għandna f'Malta, tajjeb fuq vetturi. Dejjem narawk serju, preparat, studjus, jistudja eżattament. Il-vettura li kollu u hekk għandu jkun. X'taħseb Tonio, x'tgħidilna intu minn naħa tiegħek? Issa ili 25 sena nagħmel għall-biċċa xogħol, ġifieri domanda li jsaqsuni n-nies huwa għadek ma ddejjaqx tagħmel għadek ma ġbajx tagħmilha. Fil-verità, le. Għaliex l-industrija tanti waħda dinamika, tant inbidlu l-affarijiet, anke dawn l-aħħar 10 snin. Is-suq inbidel kompletament. Electric cars kienu waħdiet. Issa f'daqqa waħda t-teknoloġija, allura jiena li għandi passjoni ġenwina ma nagħmilx bħala negozju, jien da dejjem qistu bħala hobby. Il-fatt li dejjem qed nitgħallem xi ħaġa ġdida, kull vettura, kull mutur ġdid, dejjem iġib xi ħaġa interessanti on the table. Dik li żammet l-interess tiegħi ġifieri daw is-snin kollu għadni nagħmilha biċċa xogħol b'entużjażmu kbir fil-verità. Bil-forsi x'inti dejjem tinbidel il-ħajja li ħanna dilettanti kolozzjon motur, dejjem qed tevolvi. Allura dejjem ma tistax taqpa dejjem l-istess, inti ħattajt issa taf x'għamlu, issa taf x'ġara, issa taf x'ħalek. Il-kurzità. Eżatt. Taf inti id-domanda kif jgħidu l-oħt l-erf. Jiġifieri isma' dak li kollu passjoni dejjem irid iktar tkun jaf, eżatt. Ftit ilu saqsejt il-Tonio jiena, però Tonio, inti da mhux xogħolok, inti x'tagħmel? Sal-bira, eżattament. Kont lecturer tal-marketing. L-istess għamilt għax bdejtom fl-imkien, il-job fil-Junior College u l-program bdew fl-istess sena. U għamilt 25 sena lecturer tal-marketing, imma issa wasalt għal-pensjoni. Eżatt, ġifieri l-lum l-ewwel ġurnata. L-ewwel ġurnata ta' pensjonant. Laqina ngħidu lucky. Qabel għamilt ukoll karriera twila fl-insurance. All right. Għamilt il-fuq minn 20 sena. Kelli varji pożizzjonijiet, ġifieri u dak kien. Imma mbagħad at one stage għad kien ħanibqa' nagħmel l-istess ħaġa l-bqija ta' ħajti. Allura kien hemm kambjament, mort lura l-università, għamilt master's degree fil-marketing, u mbagħad biddilt il-xenarju kompletament. Tajjeb. Jien taf xi ġob Tonio? Il-kmand tajjeb tal-lingwa Maltija, jena għatu ġobni ħafna. Tattili di, għattilek. Jo ġobni, vera, li xaħat tisma għandu kmand tajjeb tal-lingwa Maltija, jien jo ġobni ħafna, ta' fascinani l-lingwa. Għax għanna. Xaħġa naturali ġifiri, mux
żviluppat hekk. Isma' l-lum ta' finti, Eżatt, biex qed ngħidu ma titkellimx b'lingwi oħra u bl-Ingliż u hekk, però dik xi ħaġa li toġobni. Eżatt. U anke frivju, eċetera. Naf li U challenging, mux il-riċerka kollha sir bl-Ingliż. Il-noti li nipprepara huma bl-Ingliż. L-Ingliż u inti Spontaneous translation. ċertu kliem, ma qasib hemm translation għal Malti, sorry. Assolutament. Ġifieri- Ħafna terminoloġija. Però ninnota li xorta fejn jista' xorta juża l-lingwa tagħna, tal-lingwa tajjeb. Dik kienet deċiżjoni diffiċli ħafna. Għaliex naf kieku nagħmel li nagħmel bl-Ingliż, l-udjenza tiegħi tisplodi minn 400,000 isir 400 miljun. Allura new views u daw ieħor żgur nista' nippopolarizza, ma jien dejjem der li xogħli huwa li nikkomunika dak li hemm fis-suq lill-Malti. Aħna l-istess. Eżatt. Ħafna nies suġġeraw nisma' hemm dik it-tellaq fi trek hemm dak, però irid isir bl-Ingliż. Aħna għandna nixedna isma' l-istess, nixtieq nikkomunikaw nkunu komdi bil-lingwa Maltija. Ma jsir xi darba min jaf naraw, però l-istess aħna naqblu Ma teskludi xejn, ma Ejja nix żgħira tagħna, tillimita ruħek kif tuża l-lingwa Maltija, tillimita ruħek. U aħna jiġu ħafna klijenti barranin li jsegwuna, ma nafx kif isegwuna, ma nafx imma jgħidilna qed insegwikom. Nixtiequ nagħmlu programm, imma naħseb ma nkunux komdi. Forse ma tkunx daqshekk. Isma' qed jarabja magħna redi, ma għandu raġun. Għandu l-sponsors. Naqra l-sponsors u nkomplu matoni. Eżattament. Għax ħanaqbdu l-paroli u Le. Erba' sijadda. Su Lord of the Rings ċej. Mela. Nibdew l-sponsors? Nibda jiena. Mela, nirringrazzjaw bħal dejjem il-Gordon's Moto Center li ovvjament jospitana fil-premises tiegħu. Mela, Signword li jiprovdinna s-sajn ta' warajna li għanna wara Toni, wara Jesu l-ġira, wara l-ġira. Homemade Malta li dijena fuq 3D printing, għamlinna xi coasters, keychains, għanna dit x'nuċċa li għandek? Għax taf għalfeju, għattajdek biex l-najdan n-nin. Killu li l-kjax. U kelli namel nuċċa li xtijt. U għal nuċċa. Ma t-tortijaj, mux il-tort tal-kelb, minnu animal lover, ħallejtu fuq s-sufan fil-axija u fil-ħodu. Baħ. Kien trab. Baħ. Imma jien naħseb kien jaf li wasal tal-vista, għax kont wasal kont jili ma nagħmel sentej il-vista. Jien naħseb kien jaf u kienu li tapposta. Well, dan jagħmlu U tam il-vista. Bej wasalna. Design Factory, all right, li juħsibna fi t-shirts, printing stickers. Issa mhux ħandejquh iktar Issa mhux ħandejquh, issa ħerġin qabel break. Tajjeb. Mela, 717 Barbershop, ok, li dejjem jieħu ħsiebna biex minn korru. Ma ħassibna, biex ma tagħmlux daqshekk skrafi, mhux it-torti għaw. Le, tortana. Super busy bħalissa. Ma kienx ħassibnik. Hawnhekk Madonna, Daniel ma kienx ħassib. Ġew jgħid jarana hekk skrafi, mhux għax għamilna Daniel skrafi. Le. Ma kienx ħassib nesqolem. Go and fun, nsemmu dejjem il-Sergio, u l-Sergio rridu nġibuha, u għadu maħed li siex, Sergio, wara dis-sensiela, issa next is-tini season, inti tiġi bil-forz. Tajjeb. The Burgers li huwa biżi daqsna u iktar bħalissa, għax dawk għadhom kif għalqu 5 snin. Għandhom l-anniversarju għalqu 5 snin, qegħdin super busy. Għandhom offerta 50% allura. Off, allura. Faqawhom bħalissa, tajjeb, u allura mhux ħandejquh. Tajjeb. Ma ndejqux aħna nirraġunaw. U tal-aħħar. Mill-main sponsors tagħna Raguz Express li itellana sqallija. Eżatt. U jekk tkun tmorru sqallija bil-muturi. Eżatt. Raguz Express. Aħna jekk rajtu ġimgħatej ilu. Eżatt, kellna dik l-avventura. Eżatt. Għażina Raguz Express u morna kal-ġen. Anke il-nies tal-għajna magħna kulħadd ħabb jaċiru u faħħar kemm huma caring. Ħafna. Tonio, x'taħseb? Kompli, ibdinti. Nibda jena, ġabdejna ħana. Ġabdejna. Moturi, karozzi,
Minn dejjem kellek dik il-passjoni? Minn dejjem. Li ġaraw naħseb li tiġri l-ħafna minna, jien oriġinarjament kont intenzjonat ta' 17 li nixtri motur. Bis kif semmejta qudiem mis-Sirja l għakfirlu kellna problemi serji, naħseb qatt ma kien iżappuntat fija daqs dik id-darba. Minna kollha ħana ġifieri. U spiċċajt alla volja kont ġa tallimt nsuq il-motur, kont dak iż-żmien kien faċli ħafna tikri l-motur, kien irħis u ma kienx hemm liċenzji u affarijiet nsemmi. Inti bħal kulħadd if I may ask. Suq minn l-liċenzji qed nimmaġina wkoll. Karozza naħseb ta' probably 13-14. Għallimt li l-nifsi nsuq il-karozza. Kien papa l-istess kien irranġa li ġob, niftakar Manuel Island, kien fuq super yacht ta' dak iż-żmien. U kellhom Minimoke li kienet u kienu niżlu sakemm qed jagħmlu repairs. U jien kiss kont immur nistajt jgħidha u dak kollu li kont nisma' tafas il-klaċċ daħħal kont by trial and error, I put in practice, għall-ewwel tallimt insuq il-qudiem biss. Allura nagħmel biċċa l-qudiem u mbagħad nitfi noħroġ u nimbagħad il-minimum lupa milta u reverse tallimt u Self-taught. Kulħadd hekk. imma dejjem kelli xew għall-motur biss ħabba relazzjoni kelli ma' missierja I put it on the back burner. Eventualment meta ħallina kmini ħafna miskina kellu 66 and that's about more than 20 years ago. That day tissa inti għadem fuq għandek task li tuħu ħsieb, you know what I mean? U thank God it worked. Għamilna partnership tajjeb. Isma' normali aħna id-diktat tal-Maltin, il-ġenituri kollha l-istess. Imma again, forsi il-mentalità l-istess. tinbidel skont Aggressiveness kważi kemm. Imma Sebtu għati prova jaħraquli. Aħna l-kultura tagħna mhix tal-moturi, u għadhom sissa bempju, ġifieri stess. Però qed tinbidel. Qed tinbidel jiena tifel tiegħek stess għandi tifel ta' 20. Kamil kellimtek lilek Sewwa ħabba tal-offroading tal-moturi. Musa ħasallu, hekk jara lili hekk kif ħasallu. Jiena nemmen tkun egoist, tkun egoist. Ħaddih il-pariri u kommedi u da minn affarijiet, imma musa jgħidu leġek ma tistax Ħansuq jien biss. Ekku dilettant Ħampejjeb jien biss, int ma tistax. Ġifieri ekku dilettant tal-moturi bħali. Xi tagħmel, tifhem musa jgħidu le. Però llum naħseb l-eżiġenza nbidlet ukoll, ġifieri qed li scooter motur żgħir għal kuljum sar bżonn, isu l-mobile. Sar bżonn, issa ma sarx. Qabel kien for fun u imma llum kif Jekk issaqsuni l-ikbar sorpriża li għext f'dawn il-25 sena ta' ġurnaliżmu huwa x-shift għal-moturi. Jien niftakar nitkellem ma' Gordon in his early days meta il-showroom kienet waħda żgħira 95% used motorcycles kien ġibhom mill-Ġappun. But Jackal Kimco imma the numbers were a struggle. Mhux hekk mela. Oh, we had that conversation never in our wildest dreams ma konna nimmaġinaw li il-suq ħaj xiftja. Għadni nidħol nara d-desk stakom, mottija logbooks u najt. L-ironija hija, ma nistax nifhem jiena. Jien użal l-scooter kull jum għax-xogħol. Ħatejt ma tarax dawk il-moturi li joħorġu. Dik vera, Jien inta ma moturi dejjem l-istess, mid-dar għala, dejjem nistaq ma nafx. Imbagħad tkun Pariġi per każu. Il-flow ta' moturi overpowering, l-ammonti, n-numri, anke l-Italja u Sqallija u hekk. Għal-moturi li nbieħu aħna nbeħħu. Nemmen ħafna proporzjon kbir tan-nies naħseb li iktar li jużawhom huwa weekends.
Naħseb Imma titix jiena. scooter. Lemma scooters. Memmin jużaw ukoll. U l-volumi kbar u ma' il-125cc. il-moturi. Għal-ġebla zaħira li ħana Għaxina, ġveri. mil-fgura law, dim li s-serba moturi intaw fil-ħodu. Le, dik vera, jena għasma, Ma nipretendi li. kolla l-imbiħu, fej. Xin nkun ġejla u at least ninser ta' 100. Muxek, Mux Tażaq moturi. Imma. Fej edin. Nisi, jow jikara xew, Ma nafx. Zommu l-park. Zommu l-park. Isma. Jintużaw ukoll. Isma, jintużaw ukoll. Jintużaw ukoll. Xkien l-ewwel motur tiegħek, Tonio? Jien meta bdejt nintroduċi l-moturi fil-programm, għalli għaffirlu Henry Xikluna kien General Manager ta' Muscat Motors, biker tal-qalb, wieħed mill-ikbar ħbib tiegħi. Kellu GS 1150 isfar li somebody traded it in u ma biex jinqalam minnu ma setax, għallu. Tax kienet gwarda robba safra. Bażikament. Eżatt. Oh, that was my learning bike. All right. Pero kont komdu għalik tajjeb. Għalija komdu, kien hemm ovvjament sakemm drajt a number of situations niftakar ċar Simona sal id-dar il-belt one of the early days. U hemm il-bankina u għat issa mela ma kienx hemm park, għat issa mela fuq il-bankina Umbat meta nsir. U fuq il-bankina kull ma għamilt ġiviri bidda xej l-angolu ta' rota u minna li bħal karozza. U kif rota misset mal-bankina jena mal-art il-motor fuq ġo intrata ta' neighbor ġifiri. Jena ma weġġajċ. U il-motor l-istess ma għazgirfa ma kellu ġifiri. Daw kellhom ftit protection, etc. So, you know, dik niftakar darba mal-tempata kbira u għaddej ħdej showroom tal-Citroen. Għattart. All right. U tant kienet mal-tempata kbira li kellhom xi signs tal-perspex kbar. U daw għalaħħom irriħu farrako. All right. Allora there was the tarmac was wet u kien hemm daw il-patches tal-perspex. U jien għaddej u ma nafx kif innotajt li I was braking. U r-rota ta' qoddim telat li fuq bitxa minnom. And I said, oh, this is it. You know, għax immediately ħassejt il-motor ħajitlaq minn. Imma mħabba l-ABS. All right. That's where I learned the first lesson għax ħafna jablu ABS. Dik ma naqbilx maħħa. Very important. And that saved me, ġifir, għax instead of locking, il-rota reġat kif ħat il-lokkja u ħanitla, reġat il-rilisjat, just enough li rġajt il-mistejt il-tarna. U ma waqajt, ġifir. Bdejt inti motor kbir mill-ewwel. Ma bdejtx. Għandu tendenza li. Għax kellna mistednin, dej kollha bdew. Tiwaj. Pero Tonio tiwaj. Le, umbat. U ħanistin għajda di, sortata, a Suzuki 1300. Muscle bike. All right. Li kien jikkompeti mal-Honda il-4 cylinder. Probably it's an 80s or a 90s bike. Ma zammejtu sena, sifirt għamilt l-ewwel vjaġġ għallija bih ma' ħabib tiegħi. Mbagħad ġejt lura u ġi xi ħadd għamel li offerta tiegħu biħej. L-unika motur li kont biħej. Tonio biex inti tkun taf dak hekk jagħmel. Ma jagħmux Jitlab motur joġbu ħafna ma dak ifaħru. Jagħmel review jgħid toħosni Tonio ħanamel review fuq u jinżel u jbiegħu. Dak kien l-inqas motur sensibly għall-overland. Għax it was a muscle bike, no, just the tank, no fairing, no screen. Allora, parachute, u Ryan li tala miħaj kien on a racing bike. U dak ħafna gear. Ma l-inqas,
nibdet il-passjoni tal-vjaġġar barra u anke da kellu saħħa esagerata allura fuq l-autostrada. Cylinder kien beautiful bike. U nafant minnu ngħidlek il-verità batlu messaġġ biex ifakkarni l-isem imma għadu ma rax il-messaġġ. Għax qiegħed għand missieru f'kollezzjoni u kien wedni li jekk għadha petada jiddeċidi jbiegħu. Isma' kienet dik li naħseb nibdetlek l-iktar kif qed inti il-passjoni għall-vjaġġar. Għax once li tmiss. Il-was li tmiss ma l-vjaġġar totalment differenti, jienek totalment differenti minn kolozza. Jienek lafna bil-kolozza, imma jiena bil-motur sa jew jiena. Joġobni iktar, nħobbiġi iktar. Speċjalment ġo tafenti. Mamma, għu esperienza. Il-miżura tiegħi tal-vjaġġar hija l-mara. Il-mara Malta jekk jista' jkun dejjem evitat li titla' miegħi fuq motur. Kenna ovvjament id-diskussjonijiet passjonati ħafna fuq jekk għandix nixtri motur u nixtri u jekk ħadd tixtri motur nitilqek u provide. Tonju bil-blackmail. Ma ħadmitx. U bdejt insifer bil-motur, ħadarġa tmur, ħadarġa sifer. Tajt, helmet għand, u bil-mod il-mod ersaqna. Spiċċat tippuxjani għat-trips barra minn Malta. Malta lok xorta baqgħet ma tirkibx miegħek, imma l-vjaġġi li għamilna ħafna drabi waħedna. Biex tiġi miegħek darba iva. Imma l-preparazzjoni, u aħna kellna avventuri sbieħ, għaxin fortuna privileġġ kbir li għandi li numru ta' brands ikollhom il-press bikes. Allura dejjem evitajt għax ħaġa li forsi kienet taqta' li qalbi jekk irid imur Norveġa. Henry per każu bil-mutur li eventwalment qiegħed għandi l-RT. Telaq minn Malta u l-companion tiegħu, il-partner tiegħu. Dirett tal-ib. North Cape u lura. Issa, all right. Issa, jiena North Cape mort, imma ma bdejx minn Malta. Bdejt minn Munich. Mux hekk. Allura tajt is-sħanat kollha il-mili għal xejn. U l-perjodu li għamilt, gawdejt, preferejt nagħmel ġimgħa żejda hemm fuq indur fil-fjords. Milli tiela u niżel straxnat sa Ruma, sa Milan. L-eċitament tagħmilha l-ewwel darba ma tibqax sħana fawissu. U mhux waqt bil-mara. Għalhekk, ġifieri hemm kienet titilqek xorta. Kien hemm dak il-perjodu ta' fintejt. Allura fortuna anke Spanja, marna ħafna trips. Imma dejjem għamilna arranġament bil-packaging, għamilna bagol għatta posta għax meta tivvjaġġa bil-motur. Ħafna drabi kienu BMWs. Allora kelli anke l-inner cases. Allora nipprepara l-inner cases ħantillaħħom hand luggage. Mbagħad fil-bagalja żewġ helmets, il-gear kollu għax ovvjament mhux ħad titlaq bil-biker. Mhux ikollok bagalji tiegħek għalik, allokati għalik. Mhux għall-mara. Le, dik dejjem problema kbira. Għax l-RT għandu pannier daqsxejn kbir u l-oħra iżgħar. Jien dejjem li żgħar. Issa jien t-shirt tiegħi u qalzita taħt tiegħi u parkalzetti tiegħi. Ma semmix sarbu. Imma mbagħad dejjem kelli nċedi li top case għaliha. Tara. Vera kella raġun li mpoġġu l-helmets jekk per kazu ħafna xana ninvolvu ħafna sightseeing meta nitilgħu bil-motur mhux just miles and miles and miles. Allura mhux ħatoqgħod tiġri bil-helmet. Allura dejjem ħallejna biżejjed spazju fil-top box biex impoġġu l-helmets. Sakemm mbagħad sibt li nista' nixtri katina minn Gordon bil-lok u ndendilhom mal-ġemp tal-motur. Xorta jagħtu fil-lajn Aħna nifqu għal-break, redejmer. Nifqu għal-break ħafif tajjeb. Nifqu għal-break,
Unkomplu wara 5 minuti break. Iqpaw magħna. Mela, Tonio, xi ħaġa li n-nies ma jafux dwarek, x'inhi? Għax inti n-nies jarawk mill-lenti waħda. Differenti. Mill-lenti waħda, Eżatt, eżatt. mill-lenti ta' reviewer kif temmejna fil-bidu. Imma, x'jafu n-nies, x'ma jafux in-nies dwarek? Lew ħana qasabna ma nafx. Kieku kelli nagħmel preferenzi fit-tielet post il-karozzi, All right. fit-tieni post il-moturi u fl-ewwel post il-baħar. Il-baħar, ħobb il-baħar. Imma baħar ngħidu Tom jew Dajsa, u l-istess approach tal-moturi u tal-karozzi. dik Inti kont tagħmel xi ħaġa bid-dajjes ukoll xi programm. Għamilt. Għax niftakar. Tul is-snin darba minnhom għamilna sensiela semmejna ċafċaf. Niftakar. U kont qabatt sailing boat kbira ta' 50 piet u rib bżewġ magni u għamilna d-dawra tal-kosta ta' Sqallija. All right. U konna domċ 6 xhur nipprepara għalih u għamilna 3 ġimgħat niffilmjaw u mbagħad ħriġna serje sħiħa. Alright. U konna irranġajna li f'kull port jew port żgħir li hemm mal-kosta ta' Sqallija kollha kelli tim għaddej bil-karozzi Alright. u aħna għaddejjin bil-dajjes. Bid-dajsa. U kienu jaslu ġurnata qabilna, All right. konna arranġajna ma' sindku ta' kull post Alright. li jiġi jintaqa' magħna fuq il-moll, namlu l-intervista, u mbagħad joħodna fil-postijiet storiċi, Alright. fl-aħjar restorant tal-lokalità, Tajb. ħanna fil-kċina, Eżatt. tkellimna ma' xelf. Kollox tleġġimat. Kollox tleġġimat. All right. Kollox tleġġimat. Nistja. U għamilna d-dawra kollha, kosta kollha. Għax niftakar li kien hemm programm li kien għandu xi Kienet wieħed mill-achievements kbar, ħadd gost Dak ma jabbix miegħek. Le, jiena ma kontx immur miegħu qatt. Daqsik biss. Dak kif iċċaqalek. Stajt kont il-crew fuq l-art. Hekk iva, hekk Dak kif iva. iċċaqalek. U don wara fikċina kont nidħol ukoll. Mhux Kif iċċaqalek jiġi Jiena Jiġi aħda. inħobbu ma jħobbniex lura. Italjani affaxxinaw kax tpoġġi kamera qudiem ma manke qatt ma derru. Jintelqu. Jintelqu fil-kċejjen konna neħdu gost tajmin tħanna ftit kċejjen. Hemm l-ospitalità. Verament żbieħ. Le, vet, anke tismaħħom jitkellmu Taljani, kemm huma anke tfal, ishom jafu jitkellmu. Jabdu jitkellmu, mhux Ikunu komdi, ikunu komdi. Tintervista tfal, mhux kollha jafu jitkellmu, fim? Jeħlu. Imma Taljani l-iskanta għandhom parola faċili. Mhux hekk. Imma kienet teħen, kont insegwi ftit, kont għad-dizajn, naħseb kemm ilu l-ettajt Antonio, kemm ilu. Li għamilni probably viċin l-20 sena. Eżattu. Ma kont Viċin għad-dizajn, ma kont għad-dizajn. Ewi, kont għadek Ma kont għad-dizajn. Jissa użanna Ma mbagħad anke għamilta iktar minn darba dik id-dawra xi ħaġa li Mhux hekk għax imbagħad kull ftit snin nerġa' noqgħod narġa'. Dabdaw biex idduru ma sqallija u ġejtu lura. Dik il-darba xkonna nifilmjaw t-ġemata, ma ġeneralment jekk għandi nippjana trip bid-dajsa tiegħi nagħmilha over 2 weeks. Over Li 2 weeks. indur ma biex nalloka ħafna ħin li iżole olje. Għax hemmhekk trid tagħmel ġimgħa waħedha, ġifieri għaddej minn Island għallhom seba' gżejjer u l-baħar u l-ambjent. Jien mort waħda minnhom kont nsejx jisimha ma dan, li popolari għat-turisti. Vulkano, Alikudi, Katamaran żgħir u ħadna xi sija l-bord. Salina. Kont Lipari. Probably. Nsejt ma danna xirina l-ismit dizastru. Kont krejt kif nżilt Motorino. krejt motor rot electric u kif mort biex nikrid il-Madon Ferrota għallitini l-ID card insomma. Ma tajtu l-ID card. U għalli, ent kif kull jom Bonella? Data da, għatlu, kull jom Bonella. Għalli nas, għalli kull jom Bonella. Ciao, cugino! Ma si dik lajna kiet sabiħ ħafna. Kwieta, jiexu nisċofija, kolozzi xej, ma jizistux roti u scooters. U fissa fishing island nżejċiza, ma nismit ninsiju. Isma, jien ħanħu spunt mill-li qed inti electric. Taħseb li l-elettriku huwa l-futur?
Kun ġenwin auton. Jiena l-opinjoni tiegħi u l-involviment tiegħi ma' ġurnalisti li nintaqa' magħhom spiss wara Malta. L-electric għamel avvanzi kbar, imma li niġu f'sitwazzjoni li jeżisti electric biss, naħseb li huwa impossibbli. Naqbel miegħek. Allura il-tendenza ġenerali hija li l-electric ikun aktar għall-urban ġveri għaw Malta, nkunu onesti, jekk m'għandekx intenzjoni s-sifer bil-karozza, l-electric għamel ħafna sens. Għandek 400-500 km range. ħafna nies qas ikollhom għalfejn jiċċarġjaw jekk mhux darba kull ġimagħtejn. Eżatt. Qed tifhem? Naħseb mingħajr ma noffendu l-ħadd. L-infrastruttura hemm fejn timprovja daqsxejn, inna nisimgħu li ħajkun hemm ħafna iktar charging stations kellhom bżonn jaslu. Għax anke d-drive li qed jagħmel il-gvern biex jinkoraġġixxi. Waħda mill-ikbar impedimenti hija l-fatt li jekk m'għandekx garax li tista' tiċċarġja fih. Bħal saqallija. Imma naħseb minna di. Armina jiena mort naħseb 7 darbit, karozza elettrika saqallija, u dejjem kien hemm daqsxejn ta' anzjetà. Għax anke jekk tagħmel għax jgħidulek tippjana tista' tippjana kemm trid, imma tippjana li tajt il-hotel għandu charging, iċċempillu d-led darbit jikkonferma li għandu da, tasal hemmhekk bil-batterija kważi mejta. Skuża, min non funzjona. Grazzi. Jew l-outlet per każu bħalissa ma nafx hemm xi tlieta mill-4 charging bil-cable maqtuha. Jiena kemm inna morru bil-moturi, u hekk qatt ma rajt charging station. Jiena ma nsertajt charging station. Ikun hemm jiena mort f'Awwissu jiena l-mara u kienet baxxa u sibna fuq il-mappa charging station u għadna tajjeb hemm speċi ta' shopping mall ukoll għax biex tagħmel sija u nofs jew tiċċassa fil-xemx. Eżatt. Il-shopping mall sibnieh, mbagħad charging station fejna. Before we knew it, konna minna 2 kilometers. Issa? Biex sibniha. Sibniha, ċarġa ma trid tagħmel 2 kilometers. Mbagħad oqta u mur biex imbagħad tnejn u. Fejn kienet Hemm ħafna, I mean, with a petrol or a diesel car, għandek exactly shoes, kif ta' wasal 1 tank waqaft, 3 minuti u complete, you know, ġifieri. Hemm il-limitazzjonijiet. Allura ideali. Imma hekk ħassif il-bej jiena meta mort ħajjar tal-waħda kont u mort għand wieħed mid-dealers li hawn Malta. Għalli djala hawn Malta tiddew ħassibet li nħobb insifel bil-kolozza. Għalli fejqet lu sqallija l-Italja għalli mhux ideali ħassif il-bej tippjana ħafna. Tippjana ħafna, fim? ħadd tkun limitat fi ħadd mhux inti jekk nixtieq immuraw imma l-pompa qiegħda u tkun fim mbagħad naħħejt U l-ansjetà dejjem aħna perkażu morna għamluna feature fuq electric cars għalija. U l-ewwel post li morna kien Mount Etna ovvjament. U tlaqna minn Pozzallo u tlaqna full batteries jiġifieri. Naslu fuq Mount Etna li forsi koprejna ma nafx inqas minn 200 kilometru. Inħarsu lej il-xismu? Il-gauge. Qed jgħidilna fadlilna 50 kilometer range. U qegħdin hemm fuq. Il-crater. Balikajna. Issa x'kien ġara ovvjament wara tirrealizza li l-ewwel nett biddilt id-driving method kompletament. Għaw Malta kienu dejjem misjuqin allura f'da aħna tlajna 160-180 kilometers qed ngħidu gos tlajna allura f'da aħna l-computer beda jirraġuna li l-average tiegħek huwa tibqa' dejjem dan u t-temperatura fuq kien 0. Allura il-batterija immedjatament markalek l-expectancy tagħha. Balikajn. Baddejna nfittxu xejn within 200 kilometers. 200 kilometers. Il-Jesus Christ. Allura, baddejna niżlin bil-mod
F'daqqa waħda fuq ir-radios għax konna aktar minn karozza waħda. Isma'w, tiela r-range. Before you know, diġa tara 3 kilometer u wasanna sal-outlet mill-Letna, ħalli l-outlet ma ħadmux dik il-ġurnata. Imma mbagħad tangod kellna hotel viċin u wasanna sal-hotel u għamilna forsi satejn nilagħbu biex iċ-charger sal-hotel jiġi jaħdmu sew. Għax jekk aħna kellna. Imma għandek dik il-biża. Imma jiena ma nafx li huwa l-futur. Tal-muturi ma naħsibx li l-futur. Muturi mbagħad differenti wkoll minn imħabba dynamics ta' teknoloġija nemmen li dejjem toħroġ fuq karozzi l-ewwel imbagħad tiġi adattata fuq muturi. Jien hekk nara li il-problema bil-muturi għadda sal-batterija f'karozza għandek fejn taħbiha, tagħmilha fix-xażi. Imma anke l-bilanċ tiegħu il-motur ħajkollok toqgħod x'imkien. Ħanejdu sissa hekk. Pereżempju ma toġobniex jien motur sportiv batterija. Bħalma ħarġet il-Ferrari issa ta' Mela, luċe. Smajt li l-marketing manager il-repożizzjonaw. Jiġifieri rajt AI ovvjament. Għammel mewġ jismu għaw Enzo u għallhom għajdli minnu Rajt intervista ma' Luka Demonteġemo l-ex-president. Għallhom l-ewwel ħaġa jien kont inneħħi l-kavallino minn fuq il-bonnet. Biex maħma Ma dil-karozza ħaġa waħda serħu moħħkom li ċ-Ċiniżi mhux ħajkkopjawna. Ma naħsibx li għal-futur, jien ma naħsibx li għal-futur. Imma l-għamal titħajjar karozza elettriki. Għamal titħajjar, għamal ta' għek. Jaf, daqsek titħajjar Jiena naħseb bilanċ. Hemm post kbir għall-electrics, hemm post kbir għan-nies li jixtiequ ikollhom l-awtonomija, allura hybrid isir importanti immens. Il-hybrid hemm ħafna lok ta' improvement. Eżatt. Kemm bħala charging time s'issa ħadd m'għamel dak l-isforz li jagħti charging time tajjeb ħafna kif għandna fuq il-full electric fuq il-hybrid u r-range hemm meta jkollok jinnaf 200 km range. Imma xorta għandek bħalissa it-tendenza hija li jkollok a generator. Xorta għandek magna normali, timxi fuq il-batterija, imma whenever you need, you don't need to plug in, tixar il-magna u tiċarġa it tops of the battery. I think that is a happy compromise. Jiena ma nafx ma tlex, kelli BMW ila għaj iż-żajra. Dawk kienet mamulak Isa kwadra. L-i3, l-electric. Li kella generator. Dawk range extender. Range extender, proset. Dak for some reason il-BMW fil-bidu għax kienu jafu. Ma kienx dik range anxiety kienet issue. Ħarġuha bil-range extender un bat waqfuha. After 2 or 3 years waqfuha. Kella magna żgħira, jekk inti l-battri waslet, tista' tgħid il-magna u tiċċarġja l-battri. U inti m'għandekx problemi ta' I think that is probably ħajkun compromise tajjeb ġifieri. Ma nafx kif teknoloġija bħal dik ma komplewix pereżempju. Hemm ħafna kumpaniji li qed jipperfezzjonaw. Eżatt, x'hekk inti hemm OEMs li qed jipproduċuhom in commercial quantities biex ibijawhom minn manufacturers, qas il-manufacturer m'għandu għalfejn. U kważi eventually ma nafx jekk tistax timbih to the public, as there's too many alterations that you need to do to the business to business, for sure, hemm suq kbir. Għax tagħmel sens. Taħseb x'inhu l-ikbar żball li jagħmlu n-nies meta jaslu biex jixtru vettura? Jien ħajti l-lum hija nagħti pariri lin-nies fuq x'jażlu għax il-konfużjoni li għandhom msejken mhux tar tagħha. Imma nixtri electric, jew hybrid, jew petrol, jew diesel. X'ħan għamel? Ħaġa li probabbli kieku kelli nażel jien xorta mhux ħanieħu l-parir tiegħi stess. Imma dak li ngħidlu jien right sizing. It-tendenza hija li bniedem jgħidlek jiena rrid nixtri jekk għandek 300 km, 400 km, 500 km, 99% ħammur għal 500. Imma kemm tuża karozza? Darba kuljum, da xogħol, allora għalfejn għandek bżonn 500 km. Is-siefer bija le. Allora għalfejn ħad tixtri karozza li
4,000 iktar. Tiswa, Mhux hekk. Iktar tqila. Iktar, more għalfej. Tagħmel So right sizing hija xi ħaġa. Ngħidu lin-nies isma' ħanixtri mutur. X'ħat tagħmel bih, x'għandek moħħok, kif ħadd użah. Biex dak li jkun tigwidah dejjem isma' għall-aħjar option. Għall-aħjar option. Situazzjoni imbarazzanti waqt xi review. Ġiet xi ħaġa waqt xi review qed tiffilmja u kienet imbarazzanti. Ovvjament qatawilek. X'qed titħaq, inti taf xi waħda. Le, għax daw jaxbuni. Taf xi waħda. Tisma' u hija xi ħaġa li teqpa' impressa ġo moħħok tgħid ġranna hekk, mhux xi ħaġa tas-soltu. Waħda li ġrat li żgur, kont qed nagħmel test drive ta' Maserati fil-Howard Garden barra l-Imdina. All right. U naraw grupp ta' nies kbir, u ġili anke nkun qed nifilmjaw u tiġi school outing. All right. Tkompli magħhom u l-ħin qed jagħmel u kulħadd. Imma daw, mbagħad telaq wieħed minnhom u ġie dirett għalina. U kien Romano Prodi, dak iż-żmien President tal-Italja. Issa, alright. Dak kellu widneħ kbar, ħafna. Ma naf. Ma mbagħad tfittxu. Maserati. Ma naħsibx li għadu ħajjena u Romano Prodi llum il-ġurnata. I think he is. Vera? Ma nafx. Taf li ma nafx. Ma niftakru. Kien jgħataw on EU business and he was still the president. U jien jgħat il-majkjat u qabad konverza li u kien president tal-Maserati. Fi żmienu kellu per każu tim ta' nisa tad-dar. Tkun Tonio, xi ħaġa. Marta Parolja. Oh, conversa, and we actually featured it in the program. U jispjeganna kellu nisa iħitu il-ġilda, seeds tal-ġilda, l-istiġi, kien isir blidej. It was very. Ma tantx imbarazzanti dik. One of the lucky ones. The lucky ones. Mela, laqas jekk tipprova tagħmilha ma. Niftakar darba qiegħed Ruma qed niffilmjaw a launch ta' Fiat. U kelli il-cameraman li lu 25 years miħaj. U f'daqqa waħda kwiet u hekk. U nisma' Tonio, timma. U nsibu Michael Schumacher qed iżommlu idu. Tonio, għandi Michael Schumacher. Kien jaw what it meant to me, ġifiri. Żgur, ovvja. Mort, dak miġbut waħda ġifiri, wasn't bad. Michael Schumacher. Kienet iżomm hit min. Martin, qed iżommu. Salmulu l-Martin, nice guy. U intervistajtu. All right. Kien Cold ħafna. Cold. Edha mux kullħat l-istess. Għadu ħaj ma kiex ma kien. Għadu ħaj. Għax ma jisemma Vi provaw joħorġu stejjer fuq, ġifiri, ma dal-axħar li attenda xie teċ ta' t-għet mit-tfal tijaw, ma. Zammu kollox huma contained fil-familja. It's a bit. You know, especially he was the brand ambassador tal-karozza. Xidir, ma nafx, għadda ma rajtix. Kristja. Kristja. What's the next question? Għalli s-ser daqsek ħazin fil-kampjonat, jinaġek kelli għabtin. Għaxak il-żmien kien beda decline. Bada kollok tikdem il-sijena. Bat kien imġan Todd, sejma u dog, u il-kwarta jgħetkellem fuq karozza li żgur ma kienx raqabel. So beautiful this Fuq pala l-Pinocchio. Mux Pinocchio dak jixbak kien. Jafuq pala l-Pinocchio, għax min jaf kien għideb. Ġantot mux kien isu Pierino. Iva, Vera, ġantot. Kifu ħafna. Eżatt. ħanek il-għoddidi? Mux ovvjaw. Mux Ġili, peress li naħħejna l-elektrik, ġili spiċċajt bla fuel bħal pukka. Ħanajdlek. Battilkom ritratti, għanna darba minna trip
bħala ħbieb. Immaġina Gordon, Għandi ritrat, John Mamo, l-arba kompetitor tiegħu, but their best of friend, Elena Zappardi, li kien anke. Daw kienu maħna, John għadu ma kienx maħna, ma ċemot. U jien. U ħadna f'erba moturi kompletament differenti, ħadna Triumph, ħadna Indian. Naħseb. ħadna Downtown. Rajt il-filmat. Downtown. Rajt il-filmati. Kont qiegħed bih. Tlaqna fuq il-katamaran, għamilna forsi 15 kilometru, u għafli. Eżja? U l-għarma fuq ġar, vojt. Mela mux U bat marru malajr, marru petrol station, ġabu, wasanna, teknikament mux tortijaw. Eżat. Mux bħali. Għaxu ħobbi pjana. Pero ġela bibu għallu hija. Ma jaħlix. Pero kien vojt. Mela Armin, jiex għallija waqaf, jina waqaf. Ma mux tortijaw. Aħna, it-triq eżat xint uħroġ mill-mejni. Ma dak it-tortijaj, mux it-tortijaj. Għawek, Malta, ġifiri. U le, mux it-tortijaj, ma tortijaj. Ma dak ġibit li filmatet nat il-petrol bil-landa zaħira, u tela, Mijiet ta' eluf. Kem tela? Xaħandi 50k, u rawħ. Nessa tella, mela xaħġek. Xaħandi 50k rawħ dal-video li jenet tella bil-landa, tella ħatajek ta' rendi, 1 week ago, 4 weeks ago, ta' 5 weeks ago. Ma insomma. Mela, skont, redima ħan ifqol 5 minuti oħra, għax għaddew 20 minuti oħra, għajtitiri l-ħin, fadlinna quick fire questions, fadlinna ritratti. U hija, għarajt, ereħe, mixi. Għan ifqol 5 minutes, pawem, wara di, quick fire questions, fuq Tonio. Mela, ġena tħalla, għanna issa naqra quick fire questions għal Tonio, ħanibdew. Ħanibdew. Mela, bdid. L-għuħda ma fehmtix għal fejn għamilta jena. Kont sen saqsija. Rajċi videos, ma fehmtix għal fejn għamil dawk il-soġġetti. Naffejħa jorientaru. Naffejħa jorientaru. Anka jenek naħseb mill-li tkellem issa. Mela, Ducati u BMW. Tittix kas li BMW. Donajt li li beda bil-BMW. Beda bil-BMW. Le, u naf li għandu soft spot tal-jom xorta, meċa niprofa. Joġboni, motori. Mbad nitkellem. Mela, inti. Muturi u karozza. Skont tarġi, dak kif meta jisaqsuni li mill-karozza favorita tijak. Għandi 10 f'kategoriji differenti, jiddependi if it's for leisure, also on traveling. Taħseb xi tkun l-iktar ħaġa għal qalbek? Karozza jew mutur? Missa s-sitwazzjoni jara inti. Jekk hemm sitwazzjoni għandek taħrab, karozza jew mutur? Ma nafx. Xi ħaġa li kieku jekk ikollok tgħix minn karozza jew tgħix minn mutur, ma nafx. Diffiċli vera. Mela. La qalbek. Ħanna għal-passjoni mutur. All right. Għal-passjoni mutur. Mela, kafe u birra? Kafe. Għaxin alkoholi li 8 jew 9 snin ma missa. All right. Xej. Kanna ħafna resident. Guest. Aħna m'għandniex problema x'kafe mmorru dejjem. Le, kafe. Ma tistax ikollok alkohol u moturi fl-imkien. Għalek waqf nixrob l-alkohol. Ma jagħmlu sens. Anke meta vjaġġajna. Ma jagħmlu sens redime. Alkohol u moturi. Tajjeb. All right. Choice tajba. Lek għamilti lek għalek. Ħażina. Mela, inti. Ger manwali jew automatiku? Automatiku. Anything. Tara, nis lemmet jixxifti għawe? Ma tamilx sens loġiku li u anke fuq il-moturi. Aħna automatiku li ma xamdu. Ma teknoloġija kif qed tiżviluppa daw il-quick shifters fuq il-moturi l-kbar. U DCT, so da. Pero, to be honest, għalija, skont is-sitwazzjoni xi tkun il-għala, ma nimmaġinanix ħatmur off-road mutur li ħajkun automatic. Insa, Commuting qed ngħidu jew touring.
Għal-commuting u tur. Jew taqbad it-triq, isma' taqbad it-triq minn fejn konna lingwa glossa saletna fuq. Dawk it-toroq tgħid kiex Imma din l-iżbal li jiġri għax għandek gearbox automatika ma jfissirx li ma tistax tuża manwali. Le, Testa. Ġifieri, you have the best of both worlds. Jekk trid titla l-Stelvio Pass tagħmel li trid u imma mbagħad meta qiegħed fuq l-awtostrada u s-sowjaj turġa' għalfejn toqgħod tibda. m'għandekx problema, għandek Il-motur jaf jagħmilha 10 darbi taħjar mill-li taf tagħmilha int bla dubju. Fimni, jien meta kelli l-NC750 kontatt u jinvizititi għaj. Meta tlajs għalija, tani pjaċir. Ġviri l-istess, bejt għamiltu sports mode, ħalli l-għaliet iżommom iktar, sewa, u bejt nġib kantuniera, għante waħda majna, zel sekk. Mux jaqbad sew. U ma terġa, u jaqlek tart waħda. Ġifieri għaxbok tajjeb. Oġobni. Inżil? Issa, nżiltu beħħejtu. U vera. Imma, meta tlajb b-scooter, sqallija, ma ġobni xejn. Jien naqbel miegħek. Komdu iżjed. Komdu iżjed. Imma ma ġobniex dik li wasal dawk it-twisties. U għandek iktar strain għax tibda taħseb żewġ breaks. U anke biex toħra, Ma dik mhux biex. Imma insomma, id-dinja nemmel Scooter mort kelli Beverly 500 mort xi 3-4 darbi sqalija bih ma mhux ħajtik pjaċir. Le, ma mhux ħajtik pjaċir anyway. Nitsoċċo ma' gearbox. Eżatt, dak għasandu kemmer, ħaġa għatfem. Jien ħabab tiegħi kif għatlilek għandu T-Max jiġifieri huwa fast scooter. Imma għalli viż biex tinni pjaċir sqallija, mhux tinni pjaċir sqallija, għalli f'dadwir. U dak iktar għax kutajt għandek Forza 750. Għandek il-gearbox U tista' tintervjeni. Għandek tismaħħa timdel il-gerijiet. Ma dak CVT. Ma dak CVT tisa vera jimxi, imma. CVT forsi less pleasurable. Eżatt. Inkomplu xerġena. Mela, Malta jew sqallija. Pass. Sqallija. Dejjem qed nitkellmu fuq fejn jkun hemm moturi involuti. M'għandix x'aqsam aħna. Ngħidu l-pjaċir tal-motur. Wara l-kamera kont qed nitkellem ma' Tonju l-ewwel u qedlu isma' kurżità mal-Amerika issa qedlu jiena mort. Qedlu isma' x'tgħidli. Qabel miegħi fuq ħafna punti qedlu naqbel. Ġifieri isma' Malta għandna ħafna flus, però mhux eżem daqshekk. Ma nagħti nitkellmu fuq il-moturi. Fuq moturi aħna Malta m'għandniex fejn ħodu pjaċir, u ovvjament nitilgħu sqallija. Di ma nafx illa x'għamilta, ma nafx ħajrispondini, ġifieri ma nafx naqbiż ix-xogħler jekk hu sports bike jew touring bike. Tajjeb. Timma. Nara, għandek raġun. Petrol jew electric. Skonċiex. Runabout għal Malta bla dubju electric. SUV sabiħ fejn tista' tagħmel ftit touring serju. Fuel jew hybrid. Motur naħseb jekk ħadd ivvjaġġa barra minn Malta, naħseb wieħed mill-ikbar żbalji tal-marketing li saru dawn l-aħħar snin kien Harley Davidson jinkoraġġixxi l-Charlie Borman u Ewan McGregor jużaw il-Harley Davidson Electric għal dak it-tielet film li għamlu u it was the biggest downer, l-ikbar flop għax daw il-programmazzjoni kienet kollha bil-qeda jistennew daw il-madar fil-motor jiċċarġaw. At one stage ġabu truck generator jaħraq il-diesel biex jiċċarġaw għalli jistaw jispiċċaw il-vjaġġ. Li fil-verità dak huwa mim li jużaw u l-ġrad vera. L-ġrad vera, it was an enormous mistake. Mela, sports bike jew touring bike, li nafu nafseb nafxin ir-risposta. Anke mħabba il-żmien, l-sport għal dejjem kien jajjin imma issa jaqsamni. Anke l-ħares lejn u da'
Mela, jina sema għadin nafsa jirrispondi. Ma nafx ta' baħar jew montani, ġifieri kosta jekk qiegħed bil-mutur. bil-mutur, bil-mutur. Alla volja kif ammettejt għandi affinità kbira mal-baħar, imma mbagħad fuq motur preferi fil-muntanja. Fil-muntanja, tajjeb. Issa, ħanaqbdu ritratti li xtaqt inti. Tajjeb, u la tensemmu montanja. Mill-ewwel. Hawnhekk għandi lilek background warajk hemm il-muntanji bil-BM. Naqa storja fuq dak ir-ritratt. Għawiet modell inti tajjeb hekk. Dak kif minn isser żball Spanja. Ġbarna l-motur minn Madrid u tlajna the northern coast ta' Spanja. Ġivi mux il-motor mux tijak, rejtuħ il-motor. Supplixxu il-BMW. All right. U għalek forsi my attraction to BMW tantawni opportunitajiet, moturi sbieħ, postijiet li għatma konti. U il-prattiċità li kif għatma l-inner bags, il-liners, l-esti, mor ndaħħana fil-panniers u tlaqt. Kella ħafna opportunità. Li ma motoru da? L-RT, 300. All right. Mela, qed naraw BMW. Dan għandu storja. Għandu storja. Dak tiegħi. Dak huwa R69S ta' 1965, one of the early boxer engines. All right. Dak kont qiegħed niffilmja barra minn Malta ma' Carlo Borġbanaġin sellimna minnaw, fuq xi ħaġa totally unrelated, u waqafna bari għax konna tinsuqu minn Ruma sa Malta. Dak il-programma għole. U Carlo. Insegwi, Carlo kien mistieden biex nagħtu daqsxejn ta' spinta, ma għalli le ħanaddu minn bari, għalli għandi interess li nieqaf xi ħadd insomma. U waqafna l-interessi tiegħu, imma qal isma' daw ukoll huwa dealer kbir tal-moturi. U ħafna spes fil-widnej u hekk, għalli ħajħodna x'imkien, imma trid kważi nattu la kajnej. Biex nażlu tal-mafja. Tkunx taf. U morna u kellu klip żgħira għax klandestinament ċerna l-mobile u filmjana ftit qatt ma rajt kollezzjoni ta' Italian racing bikes, Ducatis, MV Augustas, ħafna minnhom championship winners, etc. Misjuqin minn nies famużi ħafna u dak kellu kollezzjoni enormi. Enormi, Joe Bunker, m'għandix idea fej, ġifieri. Mbagħad rajt dak minnhom kollha daw sunlight li bajk kien the old one out, ġifieri. Probably. U jiena ma dak I fell in love. U eventualment trattajna u ġejna lura, u mbagħad kienna niġbruh, ngħidulkom li malaj. U Carlo rridu ġi miegħi għax l-istess kelli jarġa' bżonn immur għand l-istess nies u kif ħanġibuh. U għandi ħbieb u kien hemm xi ħadd qal li seher qalli intik van. Għatlu tajjeb, thank you, għatlu totali van. Mor ġbart il-van u bqajt sejjer fuq il-katamaran. U għadna naslu bil-katamaran ta' filgħaxija. Unsuq minn Pozzallo għal-Bari filgħaxija. All right, straight. Imma I had planned li nagħmilha forsi in 4 hours, għax il-van ma kienx jiġri ħafna. U mbagħad naslu daqsxejn tard nordu l-għada filgħodu nabbu u niġu lura. Kunu friski. Long story short, ninżel minn fuq il-katamaran, nibda nsuq, xita, wipers zlieġa, imma l-ar ħaġa li da ma kellux dim. Iż-żewġ bozzot dim kienu maqtuħajn. Kellu biss il-bright. Allura, il-minuta li nixal il-bright, ikun hemm trakk u jixalli stadium sħiħ fajn. Lasla mhux qed jara. U nitfi u ngħidlek kienet the worst drive
of my life. Mill-4 sigħat saru 8, wasalna kienet ġatela tixxen. Karla nimmaġina il-Madonna ma minn ġejt. Għabbejni u Jena zaħzajtu l-ewel, għetlu kemm użajtu minn 1 sa 10? Jew kemm tużaħ minn 1 sa 10 netlu? Nkun onest, darba s-sajt jajni, għamilt periodu nużaħ regolarment. Imma mbagħad għax it's-sen easy, teknoloġija, anke il-kickstart tal-Harley per każu ħafna moturi, it's parallel to the bike. Tal-BMW, il-kickstart qiegħda outwards. Ġifieri inti jżomm il-motur. Tpoġġi saqajk fuq il-kickstart u tiġbed il-barra. Mhux tiġbed It's much easier. Start f sekonda żewġ ċilindri 600cc. So very easy. And it used to start first go u għamilt perjodu niġri. Issa naraw il-futur tiegħu insomma. Mela, dan ritratt. Dak Victory. Il-Victory dak. Dak mela rajtu fuq l-internet, Holland, kelli tiflatation dak iż-żmien, kont batlila u l-lum ir-raġel tagħha jaraw il-motur, the pricing was very, very good, u għalat. Il-ġurnata li għalat, nirċivi telefonata minn għand Gordon, eċċitat. Isma', ħadd l-Aġenzija tal-Victory. So it was a coincidence. All right. I still have that bike, għasandi naħseb 1,000 kilometers. 12 years, jew 10 years. Ma tantx użajtu. Mela. Imma l-qalbi ħafna. Nimmaġina l-mara? Dak Route 66. 66 fej bejt fej. Bla helmet. Pero. Eżatt, avventura sabiħ. Ben moċċali. Tafli in certain states, illegali s-suq minar helmet, illegali s-suq minar Għax jek tidħol xaħġa minar helmet il-ranġament ma dik problema tiegħek, però jekk ma jkollokx noċċali jista' jkun jiġi xi ħaġa tkun detriment xi ħadd ieħor. Route 66 waħda mill-isbaħ esperjenzi ta' ħajti, konna grupp vera sabiħ, konna grupp ta' xi 12 mutur kollha Maltin, għamilna arranġament ma' ditta partikolari, tawna moturi ġodda fi għamanti zanzannija maħna, kena l-backup, kena van maħna, spare motorcycle just in case kollok puncture, bil-refreshments u l-affarijiet, insomma, kien l-unika dizappunt kif semmejna kien l-ikel. Għax inti ta' Għamilti l-avventura biex għamiltu kollha Route 66? 2 weeks. 2 weeks tamela kollha jiri. We covered quite a few miles every day. It was a tough. Għamilna xi 6,000 miles. ħafna. 6,000 miles trid tikkonsider li konna nippruvaw nitilqu bej il-5 u 6 ta' filgħodu. Il-temperaturi kienu esaġerat. I mean Harley Davidson tistgħuha minn fuq tistgħuha minn taħt, għax is-sħala li allura konna nippruvaw mbagħad nifqu per każu fis-satej jew tlieta ħalli tilħaq. Ma kienx pleasure. Challenging ħafna, anke ftit mill-postijiet li morna. Isma' motori kbar mill-miljonijiet, barsew, isma' xorta. Li kellna fortuna, our bags kienu qegħdin fil-van. Intom dejjem għandkom backup jiġri. Le anke il-luggage. All right. Mhux għandek dik li huwa tajjeb. Taffilek naqra minn dak l-extra weight. Dan immaġina Bekka id-dar li kont ngħix fiha u kif
il-moturi kellhom kellhom postom. dedikata. Komdi, kienu Eżatt, kienu komdi hemmhekk issa bit-tapiti. Ġili saru skomdi għax mbaddu il-vantaġġ ta' Hemmhekk kulħadd kien xamplat. ta' garax, kamera u hekk tgħid tisma' motur dik il-vantaġġ tista' mhux Issa bħalissa qegħdin fuq jack, fuq car jack hemm 4 u 5 mottijin bl-affarijiet u taħt l-amara kollha tad-dar taħt. Għax jekk irrid ma nistax jirreċikla l-amara. Eżatt. Issa, da daħħal dar retrati jena, għal-raġuni, għax daw kienu żewġ mistednin tagħna. All right. Gordon u hemm kelkom ieħor ta' John ma. Għadna ma stedinniex, taħjeb ġifieri. Wara l-avventura li għamilna sqallija dik ġeneralment ix-xena fuq il-kamera ġejjin lura. Inti ħadd li ritratti il-ġimgħatejn ukoll. Ejja. Daqsxejn jikel fl-istonku ma jonqos ġifieri u L-Amerika l-għor tista' sorry ma realtà. Eżatt. Limis. U għawek, dan fajtu għax ovvjament hemm storja warajja. dak interessanti. Dak il-BMW tawni il-1600. All right. Il-nota mill-exhaust għandek ċilindri, eżatt. U dik ġbartu minn Munich u tlajt Norway. All right. Għanna jenu l-mara, beautiful holiday, għamilna ġematej sabiħax in August u kesħa, xita ġurnata wahda biss, all right, patti ta' xar xita nizel satej, zaħid daqsek għax visibilita Zero, mux u ma tistax tijaf. Għaddej at 60 km/h u tibza jek tislowja, ħaj jiġi xaħat minn wara u ma tafx xem mal-ġemp, tipprova t-followja il-dwal ta' vettura u d-dime u tipprova zom the same distance u tispera li xi darba di xita tiegħek. Imma parti mill-avventura. Parti mill-pakkett u dak. U l-number plate, xie? Il-number plate, aħna ġejjin lura u wasanna l-Ġermanja, Hamburg. Parkjajna, irqadna, fil-ħodu ninżel, u il-mara ndunat, għat li sma number plate, dak normali, xaħat għaxtu. All right, mux bil-maltem tqaċċat. Le, xaħat għaxtu. Isma biex ċat pjan Iva, ma jtfaksu bil-maltem li għabdew. Imma, problema. Mux hekk naslu. Ċempilt il-Henry, għalla jaffirrat la Henry, ekke kwer. Għalli mux tamel bieċa karta li Kiku Malta naqbel li għal ma Ġermanja. Għat mena xan għamil. Tħalt, għax dak kien motor uffiċjali tal-BMW. U sibt the closest dealership tal-BMW. Għat immur għandhom tajjeb jew ħażin. I have to see, they have to guide me. It's their property. U għattila mela nikkittjaw un suqu bil-mod lej dealership. U mixin, samma, u ikonem police car. U jifqa fit traffic lights. U għat jek jinnotaw. Allura waqaft li ma jistawx. Jidħol karozza warajja, jibda jpapa. U bil-Ġermanis għet jgħal, mandekx number plate. U jgħal tajdlu, right, thank you. U jpapa, l-polizija ħarġa. Mamma hija. Mbagħad tengol f'dak il-ħin inqabil bil-lights u wasalt il-dealership u problema serja. Għax qalu li isma' aħna kull stat separat. Jien ma nistax noħroġ lok number plate Hamburg għal-motor reġistrazzjoni. Għal dak xiridu nagħmlu għadan. M'għandniex motor xintuk at the moment. Ħanikru lek wieħed. Crowley RT għalu li inżel bl-RT il-Munich biex aħna ħanabbu il-1600 fuq truck ħaninżlu bih Munich, natuħ il-dealership tagħna Munich u jieħdu ħsieb ir-registration u nabbu l-RT li krejna lilek u
untellaw u neħdu lura. Lajt ħesek bil-George Tortijek, missa kamilt il-karta. Xaħat kien Forsi Insomma. Mela, if you didn't redeem it, ħajkun ġenu nifqoċ 20 minutes oħra. Bis-serjetà, Mela, xfadli naħna? Mbagħad nikkonkludu. Nikkonkludu. Mela, 5 minutes break oħra, u mbagħad naqla conclusion, nikkonkludu tal-aħħar. Tajjeb? U rġajna lura għal-konklużjoni il-ħin itir. Il-ħin tar. U għasadna bdejna. Antonio għandu stejjer jien. Ikonna namlu series. Tlet programmi, Series. Series jien namlu, series sħiħa. Ikollok tgħix jew tuża b'vettura waħda, lim taħseb tkun? Waħda, m'għandekx options, just waħda. Tissa karozza, Hija mutur. ta' ħajti. Iva, li tgħid isma' Dikta tibżax. jekk trid, però li tgħid isma' it takes a lot of boxes, taf inti li ngħid isma' dik ħaneqpa' dej, diffiċli naf. Għandi tnej. Ejja, tnejn. Żewġ vetturi li ma nista' qatt ninqala minnhom. Għandi SUV li għandha 15-il sena, kulħadd jgħidli dik ħatibqa' u letteralment. Għal-qalbek. Jekk għandha 7 seats, jekk għandha factors kbar li għalija jagħmlu ħafna sens. Imma mbagħad bħala motur naħseb l-RT. L-istess l-RT li għandu mhuwiex ġdid, għandu qalbek dejjem. for 13 years, għadu il-verżjoni air-cooled. Għax mbagħad bdew partially air-cooled, u mbagħad bdew this is pure air-cooled. So, għandek inqas maintenance, għandek inqas issues. Imma Mela dak. Mwaħħalem. Mwaħħalem mill-bidu. Believe it or not, ukoll darba minnhom ikkonsidrajt imbijaw. Il-marra qalt li l-unika mutur li nieħu gost nirkab miegħek fuq. Allura ta' għandek raġun, dak jibqa' Isti, liema vettura qatt ma tixtri. Li tgħid isma'. Tajdik, issa naf, issa titoqdajt. Easy racing bike, sports bike. No, right. As jekk jgħu Gordon jgħid li għandek għaddu kadi, thank you very much. Ma thank Eżatt. Issa di jena nezzilt isma' mini forsi l-iktar persuna famuża li kieku tixtieq jien nafta mir-review magħha ta' xi ħaġa. Forsi mhux Schumacher żgur għax dik. Le, forsi in his prime. Daqskemm kien diffiċli Schumacher kien gustus Lewis Hamilton. More than once, u manka Malta ġifieri, u naħseb the ultimate fortunat biżżejjed li għamilt l-intervista miegħu Pagani. All right. L-istess ġibtu Malta, minna ħbib sow, għadna n-kontakt sal-lum, ġi 4 tim mal-familja, minna dak il-periodu dawartu Malta kollha, japprezza l-arkitettura, bnidem. Tieħu pjaċirek, dawn ħafna. Fanni għanaf, forsi zelaq li provajt inġibu ma rnexxilix u ma tantx kien hemm sitwazzjonijiet minn daw. Koenigsegg. Ma nafx minnu jena. He builds hypercars. All right. And forsi għandu daqsxejn iktar minn Pagani. Għax Pagani juża magni AMG. All right. Mercedes. All right. Da bena l-magni from scratch too. Thousands of horsepower, very respectable cars. Ġifieri nixtieq nagħmel ftit. Int qajt miegħu tkellimt mal-mara in meta kienet għadha il-Geneva Motor Show mhux ċajta kif inhi llum.
imma kienet l-isbaħ motor show li kien hawn. Kienu aċċessibbli ħafna daw in-nies u I used to spend a lot of time. Imma qatt ma rnexxieli kien ġej u sfortunatament ma At least kellek xorta dik l-interaction miegħu. Mbagħad anke moturi ġieli jiena mort per każu il-Bulldog Bash. To cover it as a journalist. Alright. Wara realizzajt li kont l-unika ġurnalist, not only in that event, but for a number of years. Issja? Għax daw Hells Angels, u Hells Angels mal-ġurnalizmu assolutament. U daw dej naħseb stidnuni as a joke. Kważi biex taf inti tates Jordan Zyra. That is what I understood. But when they realized the passion with which I was working, mbagħad inbidlet kompletament. All doors open. Il-ħin kollu jimmonitorjawni, darba minnhom mort fil-reception. Oh, dawk, aggressive. You owe me rent, għalli. Għalli, your mobile has been lying on the counter for the past 3 hours. Issja? Kont nsejt il-mobile. Nsejt il-mobile. Ħadd ma missu. Ħadd ma missu. Ġifieri, when I went back, he just started, with an attitude. Oh my God, your mobile. You owe me rent. U da fejn isir L-Ingilterra. l-Ingilterra? Xita hekk ma jkun wild. Wild. Imma mbagħad kien hemm ħafna motorcycle builders, ħafna daw il-custom bikes, so hekk all the big brands were all there, and accessible u tagħmel intervisti u kien hemm il-Hoss Boss dak iż-żmien. V8 with a V8 engines. Interesting stuff. U daw at least daret għal kif taqbad tgħid vantaġġ tiegħek. Mela. Le, by all means, but spiċċajna tanni u bows ġifieri. Imma they're suspicious. Hells Angels are notorious u l-ġurnalisti normalment qed tifittxuhom biex jaraw x'serqu x'drogi u x'daw li u jiena assolutament kull ma kien importanti il-motur dażek, eżatt. Jiena li biex nikkonkludu nixtieq insaqsih il-Tonju. X'taħseb li n-nies jaħsbu fuq Tonju paqpaq iżda fil-verità għandhom żball. Forsi jippikċerjaw kmod x'taħseb inti imma mill-perspettiva tiegek. Forsi mħabba l-immaġini li niproġetta fuq il-reviews fej niprofa nkun fattwal, għaxin għandi task daqxej delikata. Il-brands mux kollha ħbib ta' xurxin, kulħadd irid jaqra lejxin tiegħu u ma nistax nifavorixxi la wieħed u laqas ieħor. U in 25 years that has been my biggest challenge. The fine line li nżomm kulħadd on the same level, kulħadd nirrispetta l kulħadd u kulħadd nispera li jirrispetta lili u nistgħu fil-bidu kelli ħajkun hemm dak le jkun hemm dak ma jiġix. Dak. So, allura I portray myself maybe daċċej iktar serju mill-li fil-fattien. Eżatt, għadna ma jafux Tonju, nice guy, ġivri ħajċajta, pero eżatt, forsi n-nis. Naħseb. Għaxin n-nis ma jafux personali, jafux ovvjament, jafux li, eżattament. X'nagħmlu? Ħaġora. Li ma nafx kollox fuq kollox. Meta jgħafuni binti, xmux taħseb fuq. Għanajdilkom dir nispiċaw, darba edin event tal-Ford. U kien hemm Joe Kazan, u għet nitkellmu, u ġiwieħed, għalli, papa, għalli isma, għalli, u beda jispiegali fuq karozza li għandu. U komplejt miegħu, u telaq. But Joe Kazan, għalli ton, għalli fuq ix kienet jitkellem, għalli I'm ignorant, għalli I have no idea. Juff, kelma fulga, tani għalli
Nista nassigurak li kif ħarġu xejt, esek taf kollox u fimt kull ma għallek. Ma kellix id-dew fuq xejt jitkellem. Huma jaħsbu li inti taf kollu. Le, riċerka, mux hekk, ġusta fuq dak li jitkellem, mux hekk biex tkun preparat inti. Eżatt. Ejjeb. X'taħseb? Sponsors? Najdu, sponsors, ija, ebda, faqqaħħom. Mela, Kolla f'daqqa, ija. laqna Gordon's Moto Center, dejjem nirringrazzjaw tal-location tajjeb li nirrekordjaw fija. Sign World tas-sign li qdina bih li qed wara Tonio, Homemade Malta, tal-coasters, tal-the printing tajjeb. Dan għarab biex jizomlu kien noċċali. Użajna ħaġa oħra. Design Factory, nselmu l-Nick, tal-li kemm il-darba paċenzja bik. Santuħ break issa. Santuħ break. Santuħ break indi. 717, il-Barber Shop, nselmu l-Daniel. Il-kulħat għana. Go and Fun. Inselmu l-Sergio minnaw li sponsorjana dijem bil-Go and Fun biex jtina boost wara xeba wara oħra li bħalissa naqraw. The Burgers li jitmana tajjeb. U Raguz Express li musantuħ break. Ma bħalissa xorta break ħabba sħana, esagerata bħalissa. Ma l-immulaw xorta in between, għabġu nkomplu xaħġa ħanablu. Eżatt. U finalment il-Tonio, ringrazzjaw li jaċċetta li kull maħna. Kollu najdilkom proset, jien l darba li jtni parteċipa f'dan it-tip ta' podcast, imma ħaġa ħad gost ħafna. U tina ħagġa etnuħu gost nsegwikom u suġġetti dejjem interessanti. Il-nies li għaziltu forsi qabel ma ġejtien kollha diċenta ħafna u interessanti ċerka biex nagħmlu ħalistin. X'għan ikonna iktar femminili. Kelkom ma diġà nixtiequ li u ngħidulkom ġifieri jekk isma' xi ħadd għandu idea, għandu xi kuntatt ħanejdu hekk. Milux kelli klijenta femminili. Għawnek bitti xieħel mitu maħsibtix li jgħek, u għat nitkellem maħħavuz għalli jgħek jien, u indunajt li di mux indunajt, il-tajt li jgħassu il-mutur zaħira għaxi bħalek għanda l-50s. U s-suq mutur ikbar u s-suq sportsbike għattirint interessanti għal-podcast għana. Nizballi għamet maħattilix kontatti. Mela inti forsi li jattarana jew taf. Segwina. Allura mela inti ikkuntattjana. Unġibu għakol. Namlu naqra input femminili. Which is good. Imma spiċċajna bil-kbir. Sidġu s-soltu ta' kullħad dejjem jinżel, pero jirranġaw. Le, jirranġaw, pero ton bieċu ma jmastuħem, u ġiħdu daqsra, ġibin tajjeb, issa tab kien tajjeb. Nisma, ejdilom naqra dejjem li tejdilom s-soltu. Għajdilom inti d-darba. Għadaħħax dejjem għattilom jina. Għan inkludu Tony u kol, dejjem għamlinna like, share, u minn għadu mamil subscribe fuq il-YouTube channel tagħna ninkoraġġuh li jagħmilha biex ituna dik in-naqra boost dik in-naqra push biex aħna noffru naqra kontenut u naf li hemm ħafna nies li jgħidu pjaċir jaraw. Eżatt. Ma tqum xejn biex ma tqum xejn għalina tgħinuna li dejjem nippuxxjaw dik in-naqra iktar u mintom se tħallsu xejn tagħha. U aħna kontenut nġibukom mislidni bħalma ġibna l-Tonio. Interessanti, tifhem? Why not? Tifhem? Mhux se tifqu tarawna sa' Settembru. Social media. Aħna ħantellaw kontenut, ġifiri, aħna mill-podcast ħanifqu, imma l-kontenut ħajqapatila, kontenut ħafif ħajqapatila s-sajf kollu. Ħajjeb aħna l-podcast ħanifqu naqra il-podcast. Qed joħdilna naqra ħaj mhux każin u nippruvaw noħdu naqra break, naqra baħar. Naqra baħar. Isma' nikkonċentraw naqra iktar ħeb. U l-familja mbagħad isma'. Nerġgħu nibdew jekk Alla jrid season ieħor. Imma titilqunix. Le. Grazie ħafna. Unur li ġejt għax inti stilla ta' television fuq da' settur tal-motor. Millum f'stilla. uffiċjalment tajjeb.
huwa pensjonant ukoll. U ħajsir sajjiet għal. Il-beti. Għaxi kjem il-pensjonanti. Insomma, mistinek jgħamil. Ma nemmen l-ħajja pa' xorta busy, muxek. Il-program ħajja paddejt on, jew xorta. Nibdew nippreparaw għal-season name. Għaxan kħana għafim. Għax il-bicċa dejjem titwal tal-aħħar vera. Il-biraħ nitkellem ma' klient insomma għalli minn mindu ħriġt bil-pensjoni ħajt iġiet iktar biżi mill-li kienet. Eżatt, għax inti kont taqabdu. Sija xogħol, sija tifel, sija tifla, da ġifieri jisma' ma insomma. Eżattament. Nawgura għalek Tonio. Kif taqbad tgħid, il-retirement feliċi. Eżatt. Li tiqpa biżi, tajjeb li tiqpa biżi. Importanti jkun il-moħħu tiqpa paddej. Aħna ħanarawkom għal-ħabta tal-aħħar ta' setta fil-bidu ta' Ottubru. Eżatt. Ħanarawkom misqallija, aħna l-ewwel programm. Misqallija, ekku l-ħsieb. Jekk jimxi kollox kif suppost. L-ewwel podcast ħajkun misqallija, ekkalla jrid, dajħa jkun mad-data ma nafux eżatt imma ħajkun fil-bidu ta' Ottubru. Ġifieri l-ewwel sanzjonata għandha tkun misqallija ekkalla jrid. Hekk għandna l-pjan tista' stanaraw. Aħna insellmulkom nirringrazzjawkom dejjem tas-support. Eżattament. Ciao u lejli tajjeb. Tant ieħor. Tajjeb uka. Tajjeb.